Irtirawhom issa kienet din lajt għal ġustizzja l-artna kif Moviment Graffiti il-ħadd fil-odora ma' kampijiet ta' tinet brabta mal-protesta nazzjonali li se jkun qed isseħħ it-tnejn qudiem il-Parlament. Il-protesta nazzjonali li sissir it-tnejn hija brabta mal-abbozzi fil-liġi ta' l-ippjanar il l-gvern irid idaħħal bl-NGOs jisqu li se jixħtu s-seta kollha fidejn l-iżviluppaturi. Laqda Moviment Graffiti saħqet li fil-jiem li ġejjin huma se jibqgħu quddiem il-Parlament sabiex il-gvern iwaqqaf dawn l-abbozzi ta' liġi milli jiġu implementati. Matul il-protesta li seħet il-ħad bitħejja propju għal-protesta ta' tnejn tkellmu diversi kelliema fosthom Andre Kallus mill-laqda tal-Moviment Graffiti fejn saq kif il-gvern irid jisma' l-karba tal-poplu kif huma mhux se jiġu ignorati. Kallus żied ukoll li dawn l-abbozzi se jneħħu l-protezzjoni taċ-ċittadini u jagħtu awtorità assoluta lill-awtoritajiet. Fil-protesta ta' tnejn mistennija l-partiċipazzjoni ta' diversi għaqdiet non-governattivi, assoċjazzjonijiet residenzjali, għaqdiet tal-istudenti u akademiċi illi se jieħdu sem. Din il-protesta mistennija tibda fil-5 ta' filgħaxija minn quddiem il-qorti u tintemm quddiem il-Parlament.